ħadd ma weġġa' f'isplużjoni fil-kamra tan-nar ta' Santa Marija f'Ħalaxa, fiż-żona magħrufa bħal ta' Ħaxlum. L-isplużjoni kienet waħda qawwija tant li għeżet lir-raħal ta' Ħalaxa u nstemet ukoll minn diversi rħula fil-madwar. Evidenti kienet id-daħna kbira li ħarġet minn dan il-kumpless għal ħabta tas-sija ta' filgħodu. Fuq il-post marru membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sabiex neħħew kull periklu li kien hemm kawża tal-isplużjoni, kif ukoll is-sejjaħ tim mediku mill-isptar Mater Dei. L-għada tal-isplużjoni, Kruta One News mar fuq il-post u sab li l-membri tal-kamra immexxija mis-sur Charles Azzopardi inatfu dak li ħalliet wara l-isplużjoni. Kif naħsbu aħna xej kamra kien ma kienet kamra 10-10 fejn żommu it-taħlit tal-kulur. Kien hemm it-taħlit tal-kulur, sar xi chemical reaction u ġara li ġara kemm waqgħet il-kamra bħal ma taraw u qabad it-taħlit li kien hemm daqshekk. Is-sura Azzopardi qal kif minkejja li nqerdet parti minn dan il-kumpless, il-ħidma tibqa' għaddejja b'mod normali. Tkompli normali fejn nistgħu naħdmu, ma din il-ġimgħa nibnuha u x'intellgħuha għax irridu nerġgħu nibdew għall-festa issa nħartu l-kulur. U kien hemm anke forsi xi rapporti li bdew jgħidu l-bettija tal-Porvli. Le, l-bettija tal-Porvli. Palma rajtu, kol maġġemmet barra, ma ġrala xejn. U għataħar li l-Santa Marija għal-fat li lebda persuna ma weġġad f'dan l-inċident. L-investigazzjonijiet brabta ma dan il-kas qed jitmexxew mill-Pulizija tal-ħames distrett.